Atalanta wieħed, Inter wieħed. Jien nixtieq inkun naf meta ħanerġgħu nibdew nirbħu l-logħob, għax tgħid li orajt illum mal-Atalanta labtu u ġo Bergamo qatt ma kienet faċli ma kamonta. Anki jkollna l-vantaġġ minn fuq irnexxilna infottuha bil-Maltin. Kull ma baħna logħba waħda minn perjodu ta' xi 6-7 logħbiet fil-kompetizzjoni kollha li għal-logħba mal-Ġenova. Mill-bqija drojiet telf wirjiet diżappuntanti għaliex għan nkunu onesti, jien illum rajt iżjed l-Atalanta mill-Inter fil-ground. L-Atalanta l-ħin kollu ġejjin, l-Inter kellna l-okkażjoni tal-gowl, konna sfortunati li ftit wara il-gowl ma ġibniex it-tieni wieħed imma sibna Sportiello li l-ewwel qal le lil Vidal u le lil Barella. Imma l-bqija ma niftakarx xi azzjonijiet tal-Inter li stajna konna perikolużi bihom illum. Something is not on. Nkunu għedna kollox. U qed kompli tiġi konfermata. Il-bidliet naħseb għenu sfortunatament biex l-Atalanta ġib il-gow ta' Droli bil-ħaq. Kien gow sabiħ ta' Miranchuk imma ġie minn fuq 4 players u l-gowler Valdiri. Is-sitwazzjoni inkwetanti. Jiena ovvjament meta nara r-riżultati ma nħoss nissodisfatt. Ew issa mir-riskju li jekk dawk il-lejla jirbħu jitilgħu xi 8 punti fuqna li għad l-ewwel on merit imma t-snot on għax nfakkar il-kulħadd li l-Inter dis-sena kella tiġġieled, anzi kella tim biex tirbaħ il-lig. Voldiri at this point tutti su banko dej imputati kif jgħidu t-Taljani b'konta b'kollox għax xi ħaġa jrid isir. Mill-bqija Lautaro mill-gow tajjeb illum anki għax li Young għamel assist bellezza, proset sew lit-Toro sew lil-Forever Young. Vidal l-lum kellu logħba tajba daħl id-deċiżi fejn anki l-karta safra se teġġitu qabel. Mill-bqija fimni, alright, d-darba ma qlajniex lajna wieħed imma still. Ma tantx hemm xi tgħid l-aħwa, ovvjament id-diżappunt huwa kbir li tlifna ġiex punti oħra llum. Jien qed nispera li issa li ġejja l-waqfa minn Zhang bid-diriġenza b'Conte u bil-plejers anke dawk li sejrin issa jilagħbu man-Nazzjonal u nispera li jiġu lura qawwijin u sħaħ, kulħadd irid jagħmel waqfa ta' riflessjoni, ħanaraw x'inhu jiġri, forsi wara l-waqfa nerġgħu nibdew naqbdu tar-rebħax it's not on. Dan it-tim kellu jirbaħ il-lig imma qed jirriskja li jkun 8 punti wara l-leaders il-lejla. U din hija xi ħaġa illi jiena ma jinkuntent biha xejn, anke fid-dawl tal-fatt illi fallew il-Juventus li huma l-sfidanti l-kbar tal-lig. On paper li kellu jkun Juventus Inter biex nkunu għedna kollox. Il-ġlida l-lig kellek tipprova tiggwadanja xi ħaġa minn fuqhom, imma m'hemmx tagħmel. Nispera kif qed f'dan il-video li din il-waqfa internazzjonali sservi ta' riflessjoni fil-kamp interista biex forsi naraw ftit x'inhu jiġri għax ma jistax ikun it's not on. Hija sitwazzjoni illi qiegħda ormai borderline mal-kelma inaċċettabbli. Inkidbu fuq il-medja soċjali kollha tagħna, dana l-istazzjon ta' YouTube għal iżjed videos ta' din ix-xorta kif ukoll għal sessjonijiet ta' live gaming, iżjed tard il-lejla forsi nagħmlu xi ħaġa tolli Benji, klik. Kontenut ġurnalistiku fuq il-paġna tagħna ta' Facebook kif ukoll fuq is-sit uffiċjali tagħna antonellosportsblog.wordpress.com, klik, parentesi żgħira. Kella ħafna kummenti għaxet lil-Lazio serqu punt il-Juventus illum fuq l-artiklu ta' Lazio Juve. Guys, il-logħba kellha ntloba ta' Duxin sajtajt rejta, imma meta tqis il-Juventus kienu ilhom logħba sħiħa minn fuq u Kajsedo ġab il-gow fl-aħħar għalhekk użejt dik il-kelma serqu, issa konfendejt il-xi Lazzjali dika mhux problema tiegħi, imma dak kif naħsibha jien. Parentesi kjuża u
kif ukoll kifettilkom segwu l-website tagħna u kol segwu l-paġni tal-kollaboraturi tagħna Velocity Esports Racing għadem mill-Grand Prix tal-Olanda tal-kampjonat prinċipali li ħan ikkummentaw jien u Endur Zarb u kif ukoll għal-minitilat kwoti l-aqwa kwoti fuq diversi sports b'mod responsabbli ejjabed.com fejn anki jiena nagħmel xi artikli. Kif tlastu minna kollu għamlu l-xi attent ridu. Inter żveljati qabel ma jkun tard wisq.